Jumejn biss wara l-preżentazzjoni tal-budget l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jagħti stampa tal-qagħda finanzjarji tal-pajjiż fl-ewwel 10 xhur tas-sena. F'Ottubru ta' din is-sena d-dejn ta' pajjiżna kien jammonta għal 4 biljuni u 600 miljun euro. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika d-dejn bejn Jannar u Ottubru żdied b'235 miljun euro fuq l-ewwel 10 xhur tas-sena ilu. Fuq dan id-dejn tħallsu 185 miljun euro f'interessi. Dan ifisser li bejn Jannar u Ottubru ta' din is-sena tħallsu 615,000 euro kuljum f'interessi fuq id-dejn. Ifisser ukoll li fl-ewwel 10 xhur tas-sena il-Gvern nefaq ħafna iktar fuq l-interessi fuq id-dejn milli fl-oqsma soċjali, fl-edukazzjoni, fuq l-infrastruttura u fl-investiment produttiv. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jgħid ukoll illi bejn Jannar u Ottubru l-Gvern nefaq ħafna iktar milli daħħal. Fost oħrajn, l-ispiża tal-Gvern bejn Jannar u Ottubru fuq safar, kir ta' karozzi, festini u konsulenzi żdiedet b'9 miljun euro u nofs. Bekk id-deficit f'Ottubru kien ta' 322 miljun euro, żieda ta' 33 miljun euro fuq sena ilu.